B'fiduċja lejn l-għażiża Malta għandna nħarsu lejn żvilupp ekonomiku pożittiv. Hekk stqarr il-President fid-diskors li jagħmel waqt iċ-ċerimonja tal-investitura f'jum ir-Repubblika fis-Sala tal-Gran Kunsill fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Fid-diskors tiegħu huwa tkellem dwar il-pandemija li qed taffaċċja d-dinja kollha u ringrazzja lill-ħaddiema kollha f'pajjiżna li għenu fil-ġlieda kontra l-virus tal-COVID-19. Dan fil-waqt li sellem lill-vittmi f'pajjiżna ta' din il-marda respiratorja. Konxi ta' restrizzjonijiet li imponejna fuqna minħabba il-COVID, pajjiżna qiegħed baqal bil-galbu u b'kawtela kbira ibexxaq bil-mod il-bibien biex jerġgħu jinfetħu l-kuntatti barra ħalli r-rotta tal-ekonomija tibda terġa' ddur, speċjalment fil-qasam tat-turiżmu u setturi oħra. Il-President Ġorġ Vella tkellem ukoll dwar l-importanza tal-għaqda f'pajjiżna u saħaq kif bħala President tar-Repubblika ta' Malta ser jibqa' jaħdem sabiex jitnaqqsu d-differenzi ta' bejnietna. Fondazzjoni għall-Għaqda Nazzjonali li se nħabbar it-twaqqif tagħha dal-waqt se tipprovdi forum neutrali li fih jistgħu jinżammu diskussjonijiet fuq bosta suġġetti u jitwettaq programm ta' azzjoni biex jintlaħaq lan li jitnaqsu d-differenzi bejnietna. U appella wkoll favur żvilupp sostenibbli sabiex pajjiżna jkompli jipproteġi wkoll l-ambjent li għandu. Dan filwaqt li tkellem dwar l-importanza ta' iżjed edukazzjoni għat-tfal dwar l-użu tal-mezzi tal-komunikazzjoni sabiex ikompli jitnaqqas kliem ta' mibeda online fil-konfront ta' xulxin. Fid-diskors tiegħu tkellem ukoll dwar sfidi differenti li jaffaċċjaw uħud ta' kuljum, fosthom sfidi soċjali bħal dawk li jbatu mill-vizzju ta' droga jew dawk vittma tal-użura. Dawn flimkien ma' problemi relatati mal-vjolenza domestika li wkoll għandhom jibqgħu fuq quddiem tal-aġenda nazzjonali stqarr il-President Vella. Ma nistgħux ninjoraw l-inġustizzi u d-tbatijiet ta' ħaddieħor. Dawn huma wkoll parti mis-soċjetà tagħna. U jkun għaqli ħafna jekk nindirizzaw dal-problemi tagħhom billi naqdu l-isforzi tagħna u niffokaw fuq il-problemi tagħhom il-koll flimkien. Gvern, għaqdiet volontarji, individwi, professjonisti, akademiċi u oħrajn. L-empatija, it-tolleranza, l-inklużjoni u l-għaqda għandhom jibqgħu fuq quddiem net tal-aġenda nazzjonali u politika tagħna. Il-President ta' Malta Ġorġ Vella kummenta wkoll dwar il-għaqda ekonomika pożittiva ta' pajjiżna u tbassir pożittiv minn entitajiet internazzjonali dan minkejja d-deċiżjoni tal-FATF li tpoġġi lil Malta fi proċedura ta' aktar monitoraġġ u stqarr kif l-iżvilupp ekonomiku pożittiv ma jseħħx waħdu u għalhekk iridu nkunu aħna li nwettquh b'talent Malti. Jiena nemmen bisħieħ li għandna nħarsu l quddiem fiduċja kbira f'xulxin. Fiduċja fil-kapaċitajiet tagħna. Fiduċja fir-rieda tal-azzar li dejjem wera l-poplu Malti, speċjalment meta sab sfidi ma' wiċċu. U fiduċja fl-imħabba li ċertu koll għandna lejn l-għażiża Art Welidda.